L-għalliema fl-iskejjel tal-gvern qed jonqsu. Dan fil-waqt li qed jonqsu wkoll edukaturi żgħażagħ li għandhom taħt 30 sena. Ċifri ċari ippubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li konfermaw il-problemi li ġenituri u studenti ilhom jisħqu dwarhom. Anke l-Unions tal-Edukaturi, l-MUT u l-UPE ilhom xhur sħaħ jappellaw lill-Gvern sabiex jindirizza s-sitwazzjoni ta' nuqqas tal-għalliema fl-iskejjel madwar Malta u Għawdex. Madankollu, sissa il-Gvern tal-Labor falla milli jindirizza din il-kwistjoni inkluż fil-budget għall-2023. Il-numri pubblikati mill-NSO għas-sena akademika 2020-2021 juru tnaqqis fost l-għalliema fl-iskejjel tal-Istat u żieda fost l-edukaturi fl-iskejjel privati u tal-Knisja. Fil-waqt li l-għalliema li għandhom inqas minn 25 sena naqsu b'madwar 10%, fil-waqt li dawk li għandhom bejn il-25 u 29 sena naqsu b'madwar 4%. Dan ifisser li l-edukaturi l-ġodda li jkunu għadhom kemm ħerġin mill-università qed jonqsu. L-numri qed jiġħdu nuqqas ta' studenti li qed jażlu l-vokazzjoni ta' għalliem bħala l-professjoni tagħhom. Bla dubju ta' xejn li dan qed jirrifletti fuq l-għalliema preżenti li qed jiżdidilhom ix-xogħol b'mod sostanzjali, kif ukoll fuq l-istudenti infushom li jinqabdu mingħajr edukaturi u LSEs. Tantija kbira l-kriżi preżenti li l-Ministeru tal-Edukazzjoni, l-istess Ministeru li fl-aħħar ftit snin kellu xejn inqas minn 4 ministri, ħareġ sejħa għal LSEs fuq livell ta' supply mingħajr ma jkollhom kwalifiċi neċessarji. Dan kif is-sejħa titlob illi jsir eżami għal dawk li jitħajru jitlu bħala LSE ħalli jieħdu ħsieb lil tfal li għandhom diffikultajiet varji sabiex jitalmu fil-klassi. Dan mingħajr ma jkollhom O-levels tal-Malti, Ingliż jew Matematika. Posta saħħu li din hija mossa inkwetanti ferm kif jistennew illi lil uliedhom jieħdu ħsieb it-traġett edukattiv tagħhom nies kompetenti u mhux fejn laqat ħabat u kollox kif ġiġi.